Fl-ewwel edizzjoni tal-B2B Expo organizzata mill-Ministeru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar li ġabet flimkien taħt saqaf wieħed 20 ta' negozji, tħabbret skema ġdida għall-startups. Fl-MFCC ta' Qali tħabbret skema tal-Malta Enterprise bl-isem ta' Startup Advance bħala parti mill-impenn tal-Gvern li jixpruna l-innovazzjoni u jinkoraġġixxi tkabbir fost in-negozji. Dawk li jkwalifikaw minn din l-iskema jistgħu jibbenefikaw sa massimu ta' 100,000 euro. Bis-sehem ta' mitt negozju u 1000 delegat jirrappreżentahom, il-B2B Expo laqqgħet flimkien esperti lokali u internazzjonali li qasmu l-esperjenzi, l-ideat u l-viżjoni tagħhom fis-settur. Minn banek lokali għal showrooms tal-amara u aġenziji tal-ivvjaġġar, din l-Expo tat l-opportunità lin negozji preżenti biex jesebixxu jesponu l-prodotti u servizzi li joffru. Dan bilan li n-negozji bejniethom jaraw x'hemm fis-suq u relevanza tagħhom għan-negozju rispettiv. Aħna bħala Bank of Valletta billi aħna bħala l-ikbar bank f'Malta li nisservissjaw diversi operaturi f'diversi setturi ekonomiċi, ħassejna li wkoll għandna nagħtu s-sapport tagħna billi nkunu preżenti hawnhekk f'dan l-avveniment biex ukoll nassistu l-businesses ikomplu jkabbru l-business tagħhom. Fost il-mitt esebitur kien hemm Servizzi Malta, kumpanija li għal dawn l-aħħar 10 snin offrit servizzi ta' tindif fl-Isptar Mater Dei u fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Nieħdu pjaċir li Malta bħal barranin, bħal pajjiż barranin qed torganizza dawn tip ta' expos. Naħsbu li b'dawn tip ta' expos jistgħu wieħed jiġġeneraw wkoll anke żjed xogħol. Why not? Il-Ministru Chris Cardona innota s-sinerġija li teżisti bejn il-Gvern u n-negozji biex jirenta miżuri fl-aħħar snin immirati lejn il-komunità tan-negozji, speċjalment dawk żaru medji. Saħaq li l-partiċipazzjoni tan-negozji f'Expo bħal din mhux biss iżżid il-viżibilità iżda servi ta' skambju ideat u tagħlim ta' ħiliet ġodda. Għaldaqstant, ħeġġeġ lil dawk preżenti biex iħarsu lejn il-B2B Expo u oħrajn simili fil-futur bi spirtu ta' ġenerożità biex negozji differenti ikunu tajnuna għal xulxin.